Meta kont pregnant Valentina kien affiċnani għalla jaf Richard Stroud. Bnidem bravissimu mens li kien għall-isma bit niġbet twelit. Għalli għaxet niġbet daw l-affarijiet karnival, tiċ, mewt, għalli bit niġbet twelit. Għatlu tant tija jiena. Għalliva, għall-importanti, għalli, ovvjament għamilna xedjur fuqa, għalli meta inti titħol l-isptar, kelli data, għalli li titċem pilla ħaniġi niġbed da twelit. Fil-fat, tuġbidna l-Valentina titwilet, statajt biex ikun jista jużax għal-proġett li kellu. Ġifiri, literalment, meta najdu a born star fil-vera sens tal-kelma. Umbat ovvjament Valentina għaddaħlet zan ix-xogħol ukoll meta kien fret. U l-ewwel opportunità li ta' huwa Charles Stroud ukoll il-Valentina għastemmen. Iktar il-qudiem? Kell 11 years, yes. Mela.